Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela qal li l-Gvern se jibqa' jaħdem u jdaħħal aktar miżuri biex xejn lin-nies isiru sidin ta' darhom. Waqt li kienet iwieġeb id-domandi tal-pubbliku fuq il-pjattaforma Malta Daily, Dr. Bela qal li 80% huma sidin ta' djarhom iżda xorta l-bżonn ta' aktar xogħol biex jintlaħqu l-kumplament. Fakkar f'bosta miżuri li diġà ġew implementati fosthom ta' New Hope għal dawk li kellhom diżabilità jew kundizzjoni medika biex jieħdu self mill-bank u anke l-finanzjament tal-ewwel 10% ta' depositu fuq is-self għal dawk li m'għandhomx biżżejjed imġemma. Qal li hemm 118 appartament fil-Fgura intiżi għal akkomodazzjoni affordabbli u l-iskema loan-up fejn biftehim ma' bank lokali jkun hemm sussidju fuq l-imax tas-self. Dr. Bela tkellem ukoll dwar l-investimenti fis-saħħa fosthom fil-kura primarja fejn żdied l-apparat iddaħlu servizzi mediċi ġodda u kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema. Semma l-investimenti biex titnaqqas l-istra stennija tal-MRI, tal-mammogram u l-outsourcing tas-servizz tal-emerġenza. Dwar is-saħħa mentali qal li l-luq tal-isptar Monti Karmeli kienet deċiżjoni iebsa iżda bżonjuża. Qal li l-pass li jmissu għal bini ta' unit ġdid bis Sweet Mater Dei kif irrakkomandat mill-esperti fis-settur. Dwar l-arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart, Dr. Bela qal li l-Gvern qed jagħmel l-almu tiegħu biex jikseb dak li Stewart ma investewx favur il-poplu Malti. Dwar il-ħaddiema barranin, il-Prim Ministru qal li l-pajjiż irrikjedihom iżda tkellem kontra l-eċċess tagħhom. Qal li f'bosta entitajiet u setturi differenti bosta ħaddiema qed jitħarġu fil-lingwa Maltija biex ikunu jistgħu jikkomunikaw mal-Maltin. Tkellem ukoll dwar l-skills card li daħlet fis-settur tal-ospitalità sabiex jiġi assigurat li l-ħaddiema ikunu tal-livell meħtieġ. Mistoqsi dwar camper vans, Dr. Bela qal li saru żewġ siti fin-Naxxar u l-Mellieħa li diġà jistgħu jintużaw li se jsiru aktar xogħlijiet sabiex ikunu attrezzati aħjar. Qal li bl-avviż legali l-ġdid jistgħu jitpoġġew f'postijiet oħra u hemmhekk titħallas miżata għal kuljum li l-post jiġi kapparat. Mistoqsi dwar l-iżvilupp semma artijiet tal-Gvern fi skema tal-bini li qed jinbidlu fi spazji miftuħa bħal f'San Ġiljan, f'Ħanlija u f'Ħalluqa. Tkellem kontra żvilupp f'artijiet ODZ u sostna li dan m'għandux isir u fejn jista' jsir żvilupp dan għandu jkun sostenibbli u konformi mal-liġi.